Minkejja li t-temp ma kienx favorevoli daqs is-snin ta' qabel, id-dis edizzjoni ta' Paqpaqli għall-Istrina kellha konkurrenza mill-aqwa. Kull min attenda seta' jgawdi minn wirijiet statiċi ta' mijiet ta' karozzi u moturi ta' kull xorta, antiki, moderni u anke ta' veloċità kbira. Spikkaw il-karozzi Porsche u anke Nissan GT-R li setaw jinstaqu mill-pubbliku. Barra minn hekk l-attrazzjoni ewlenija kienet karozza tar-rally misjuqa miċ-champion tal-European Hill Climb, il-Bulgaru Niki Zlatkov. Għal sena oħra reġgħet ittellet l-istant b'koordinazzjoni bejn il-Pulizija u l-membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Stant li fija żewġ karozzi tal-Pulizija ġrew wara karozza issuq mingħajr liċenzja. One News tkellem mal-organizzatur Tonio Darmanin li stqar li din is-sena kien hemm partiċipazzjoni ġmiela. Għala karozzi hemm 1300 static display dawk li jiġu għax-show. Imma mbagħad naħseb kollox hemm 200-300 karozza oħra qed jipparteċipaw f'varji motorsport, probabbilment iktar anke 500, għax hemm l-off-roading insejt insemmi, kull angolu li jagħtuna aċċess għalih ġew nokkupawh kollu. Għall-ewwel darba f'din il-kariga attendiet il-President ta' Malta Marie-Louise Coleiro Preca li kienet sodisfatta ferm bl-attendenza għal din l-attività b'ġest nobli. Bla dubju ta' xejn jidher li l-Maltin u l-Awċin qed jerġgħu jirrispondu biex bil-ferħ tagħhom jaħsbu wkoll f'dawk li mistgħux ikunu magħna llum. U allura nagħti ħajr minn qalbi lill-Maltin u l-Awċin tal-konkurrenza tagħhom ma' fuq kollox ukoll lit-tim qawwi ta' Tonio Darmanin li mexxa l qudiem għal sena oħra din l-attività biex tkun suċċess.